Il-lider laburista Robert Abela inqabad li l-partit tiegħu mhuwiex ippreparat minkejja li għaddew aktar minn ġimagħtejn minn meta hu stess ħabbar id-data tal-elezzjoni ġenerali. Waqt attività politika oħra din id-darba f'Marsa Xlok, Abela ammetta li ħażeġ xi ftit wedid qabel ma mar jindirizza lin-nies minflok ma mar b'wedijiet ċari u studjati. Illum ħażist ftit miżuri oħrajn minn dak li jien nemmen illi jistgħu jkunu ta' importanza. Matul l-attività, il-lider laburista spiċċa jammetti wkoll li l-grey listing li daħħalna fih il-gvern laburista żiedet il-burokrazija li minna qed ibatu ħafna negozji u ħaddiema. Waħda minnhom hija l-kwistjoni ta' burokrazija żejda. Forsi f'dal-aħħar xhur ġiet aċċentwata iżjed. Minnaħa l-oħra u ddikjara li fi żmien l-aħħar gvern nazzjonalista qabel l-2013 isem pajjiżna qatt ma kien qrib kwalunkwe forma ta' grey list u kien evidenti li beda jberraq sew meta l-Labor tela fil-gvern. Min jgħid illi ma mesniex spiċċajna fil-lista l-griża, u qed nitkellem hawnhekk għall-oppożizzjoni, kienu l-istess nies li qabel l-2013 kienu jemnu illi il-grey list hija biss teddida li ma tiġri qatt. Sa dan it-tant minkejja li kienet fadal biss ftit sigħat biex ikun iċċelebrat jum il-mara u minkejja li l-lider laburista semma lil diversi nisa li jinsabu f'karigi jolin u naqasal kollox milli jagħti ġieħ lil Roberta Mezzola li aktar kmieni din is-sena bdiet isservi bħala l-President tal-Parlament Ewropew. Minnaħa l-oħra u ftaħar li ħafna mill-kandidati tal-Labor huma tried and tested u dan meta madwaru u għandu kandidati bħal Rosien Kutajjar u Edward Zammit Lewis fost oħrajn li kienu mċanfra diversi drabi minn istituzzjonijiet għoljin f'pajjiżna għall-emil tagħhom u għan-nuqqas ta' etika jew standards fil-politika.